Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għall-programm ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tal-Limna, il-paċi miegħek insejħu Trinità qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ninġabru eżis semmija ħanajdu flimkien din it-talba. Alla ta' mħabba bla qies, intu għedt is-saltna tiegħek li ċkejkni u lumli. Enna nibġu fi triq tal-fiduċja li tant qed tallimna fuqha Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Ekku għazi semmija, spiċċajna darba l-oħra, Manuscript B li kien maktub lill-oħta Mari. Illum sa nibdew Manuscript C. Dan huwa id-dedikat l-Reverenda Madre Mari de Gonzag. Din hija superjura kulli reġgħet laħqet meta daħlet Terezina u għamlet il-professjoni kienet l-istess superjura. Issa dan ġara hekk meta oħta Pauline niżlet minn superjura sabet ruħha ftit fil-Kwiet, qabdet taqra dak li kienet kitbitilha Terezina. U qalet kemm nixtieq ekku li din uħti tkompli tispiċċa il-ħajja tagħha b'dak li għaddiet fil-Karmelu. Allura mla kuraġġ u marret titlob lis-superjura u qaltilha, speċjalment meta rawha sejra saħħitha sejra lura, u din Agnese, Madre Agnese li issa m'għadix hija Pawlina oħta, marret għand il-Madre u qaltilha dak li Terezina kienet kitbet lila b'obbedjenza għalihom dan kienet kitbitu biex ikun bħala album tal-familja. Imma qaltilha nixtieqek hekk tordna lill-oħti biex tkompli tikteb it-tifkiriet tagħha fil-Karmelu ħalli jiswewna ta' għajnuna fil-kitba ta' ċirkolari xkun meta tmut soru jiktbu xi ħaġa dwarha, ma aħna kellna bżonnu ħafna dan il-ktieb kif qegħdin naraw. Eluf ta' erwieħ li qraw ekku u raw il-qdusija ta' din is-soru Karmelitana Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Mela sa nibdew Manuscript C. Dawn il-manuskritti ABC huma miġburin kif għadna fil-kodb fi ktieb li jismu Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tal-Limna, storja ta' ruħ. U Terezina sa tibda qaltilha Madre maħbuba tiegħi, inti urejtni x-xewqa li tissokta li tħalli lili nissokta nanni miegħek il-għanja ta' tjubijiet il-mulej. Din l-għanja ħelwa kont bdejta mal-Aziza bintek Agnese ta' Ġesu, tajta l-oħta, l-om li fideja Alla l-imbirek għafdani sabiex tmexxini fit-tfuliti. Kien magħha li kelli nanni l-grazzi motija lil fjur żgħir tal-Verġni Mbirka,
hija għalija fjur żgħar meta kien għadu fir-rebbija ta' ħajtu. Immissa huwa miegħek li għandi nanni l-ferħ ta' dan il-fjur tas-sew żgħir meta r-raġġi dgħajfa tas-sebħ ħallew posthom lil ħeġġa tas-sħana taħraq ta' nofsinhar. Għax hawnhekk kieku Santa Teresa tal-Bambin Ġesu b'dan il-kliem tagħha qed taqgħad dan it-tielet manuskritt indirizzat kif għadna lil Madre Gonzaga. U qed taqdu mal-ewwel manuskrittej li kien iddedikat lill-oħta Madre Agnese. Għax kien wara li din oħta kienet għarfet lill-Madre kif għadna. Li hija superjura ġdida għaltilha biex iġġiel lill-oħta tissokta tikteb dwar ħajjitha fih dan il-Karmelu Telezjan. U għalhekk il-qaddisa tibda biex tgħid li trid tissokta tanni tjubijiet il-mulej u tibda ssejjaħ lilha nfisha anke f'dan il-manuskritt fjur żgħir abjad bħalma kienet għamlet f'manuskrittej. Iva, huwa miegħek Madre maħbuba u biex inwieġeb għax-xewqa tiegħek li sejra nfittex li ntenni s-sentimenti ta' ruħi. Il-gratitudni tiegħi lejn Alla ħanin u lejk li qiegħda minn flokuk b'mod li jidher għax ma kienx fl-idejn tiegħek ta' li jiena ngħatajt għal kollox lilu għax kif semmejna kienet meta daħlet reliġjuża Karmelitana, Santa Teresa kienet din l-istess superjura. O Madre tiegħi, tiftakru dak il-jum, iva nħoss li qalbek ma tistax tistrieħ. Min-naħa tiegħi jeħtieġ li noqgħod nistenna s-sema sabiħ għax hawn fuq l-art ma nistax insib kliem tajjeb biżżejjed biex infisser dak li ħassejt qalbi f'dak il-jum sabiħ. Waħna sa nibdew allura minn dan il-manuskritt hemm żewġ kapitli, sa naqraw kapitlu 10 għax li kitbet lil Mari kienu żewġ kapitli wkoll li kienu 8 u 9, issa sa nagħmlu kapitlu 10 u mbagħad jibqanna kapitlu 11 li huma miktubin lil din il-Madre Superjura. It-titlu ta' dan il-kapitlu 10 iġib tiġrib fir-ruħ u l-ġisem mill-1896 sal-1897. U għandu ċertu titli, l-Perjura Madre Gonzaga, Lif tas-sema, l-ewwel tħabbira tal-arus, issa naraw x'inhi l-ewwel tħabbira, fuq il-mejda tal-Midinbin, sejħa missjonarja, l-imħabba tal-aħwa, dak li jinkludi dan il-kapitlu 10. Naraw x'nilqu naqraw. Tikteb Teresina, Madre maħbuba, hemm jum ieħor minn barra dak tal-professjoni tiegħi li fih qalbi naqdet ma' tiegħek aktar bisħieħ. Jekk dan seta' jkun, kien il-jum li fih Ġesu reġa' qabbik bit-toqol ta' tmexxija bħala superjura. F'dak il-jum int ħriġ tiżra fid-dmuħ, iżda fis-sema qed tkun mimlija bil-fer meta tarak iġġorr il-qatet prezzjużi f'idejk. O Madre tiegħi, aħfilli s-sempliċità ta' tfal għax inħoss li inti tħallini nkellmek bla ma noqgħod infittex dak li reliġjuża żagħżugħa għandha tgħid lill-perjura tagħha. Forsi ma nibqax dejjem fil-limiti maħżuża għal dawk li jkunu taħt l-oħrajn. Ġifieri sa tibqa' taġġixxi ma' din is-superja mhux bħala qisu superjura tagħha, għax inti suppost ikollok ċertu lejaltà. Imma jisa taġġixxi għal iżda Madre tiegħi nazzarda ngħidlek li dan huwa ħtija tiegħek. Nimxi miegħek bħala tifla għax inti timxi miegħi mhux bħala perjura imma bħala om. Allora jiena se nitkellem miegħek bħalma bint titkellem ma' om. Inħossa sewwa huwa l-mulej li dejjem ikellimni permezz tiegħek, Madre Aziza. Ħafna mis-sorijiet jaħsbu li inti fis-sidni żejjed u li minn xħin tħalt fl-arka mbirka ġiri fil-kunvent jimmarċevejċ minn għandek ħlif żejjil u komplimenti. Iżda dan mhux minnu, Madre tiegħi. Inti jattara fil-pitazz li fih it-tifkiriet ta' tfuliti, dak li naħseb fuq l-edukazzjoni qawwija u materna li ħadd minn għandek. Fil-qiegħ ta' qalbi
irrid ninżik ħajr tal-li ma ħlistilix lix-xa, ġifieri kien hemm meta kienet twissija tiftakru darba nkamak waħlet fija mingħajr ma is-superjur mhux dejjem jindunaw dak li jkun reali. Skużawni. Ġesu kien jaf tajjeb li l-fjur żgħir tiegħu kien jeħtieġ l-ilma tal-umiljazzjoni li jagħti l-ħajja għax kien dajjef wisq sabiex ixettel eruqu mingħajr din il-għajnuna. Huwa bis-saħħa tiegħek, madre tiegħi, li natalu dan il-ġid, ġifieri għalkemm kien ikun hemm mumenti li ma kienx ikun tor tagħha u kienet tiġi umiljata, Tereżina tgħid li għalija dan kien ta' ġid kbir. Min sena u nofs il-hawn Ġesu ried jibdel il-mod li bih jagħmel li jikber il-fjur żgħir tiegħu. Bla dubju sab li huwa msoqqi biżżejjed għax issa hija x-xemx li tkabru Ġesu. Ġesu ma jrid jagħtih xejn aktar li fit-tbissim tiegħu. U dan jagħmlu wkoll permezz tiegħek, madre maħbuba. Din ix-xemx ħelwa. Ilin milli tagħmel li dan il-fjur żgħir jitbiel tkabru b'mod tal-għaġeb. Fil-qiegħ tal-kalċi tiegħu il-fjur joss il-qtar prezzjuż tan-nida li jkun laqa fih u dan il-qtar ifakru dejjem li huwa żgħir u dajjef. Elejja kollha jistgħu jitbaxxew qudiemu, jistaġbu bih u jimlewh bit-tifħir imma ma nafx għaliex. Xejn minn dan kollu ma jista' jżidlu qatra waħda ta' għena falz ma lena veru li jħoss f'qalbu meta jara dak li huwa f'għajnejn Alla. Xejn xkejken u msejken u xejn iżjed, nistqar li ma nifhimx għaliex, iżda mhux forsi minħabba li kien meħlus mill-ilma tat-tifħir għażmien kollu li l-kalċi żgħir tiegħu ma kienx mimli biżżejjed bin-nida tal-umiljazzjoni. Issa, ma hemmx aktar periklu bil-maqlub. Il-fjur żgħir qed tgħid għaliha isib in-nida li kien imfawwar biha hekk mimlija għaxqa illi joqgħod b'seba' għajnejn sabiex ma jibdilix mal-ilma hekk bla toma tal-kumplimenti. Qed tgħid anke ħafna sorijiet ħasbu li inti kont fis-Sidni, jiena nos dawk l-umiljazzjonijiet li kont nirċievi u ma nfittex xejn. Le, inkompli nfittex dak li jrid Alla minni. Ma rridx nitkellem madri għażiża tiegħi dwar l-imħabba u l-fiduċja li inti turini issa, iżda la taħsibx li l-qalb ta' bintek dan ma tħossux tajjeb, imma huwa biss li nħoss li issa ma hemmx minn xiex nibża aktar bil-maqlub nista' nifraħ b'dan waqt li naraf li huwa Alla ħanin li ritta bil-ħaq qiegħed dak li hemm tajjeb fija. Jekk lili jogħġbu li jagħmilni nidher aħjar milli jien, u ħieles li jagħmel li jrid, u jien ma nidħolx f'dan. O madre tiegħi, kemm huma diversi triqat li minnhom il-mulej jmexxi l-erwieħ. Fil-ħajja tal-qaddisin naraw li nsibu ħafna minnhom li ma rridu jħallu xejn tagħhom wara mewthom, la li ċken tifkira u lanqas li żar kidba bil-maqlub. Hemm oħrajn bħallhom tagħna Santa Teresa t'Avila li għannew lill-Knisja bir-rivelazzjoni l-aktar għolja tagħhom. Bla ma beżaw li jagħmlu magħrufa il-ħwejjeġ moħbija tas-Sultan sabiex hu jkun magħruf u maħbub aktar mill-erwieq. Minn dawn iż-żewġ xorta ta' qaddisin li ma hija dik li toġob li żjed lil Alla l-imbierek. Jien jidhirli madre tiegħi li t-tnejn jogħġbuh xorta waħda għax kollha kemm huma imxew fuq kull ma nebbaħhom l-Ispirtu Santu la darba l-mulej qal għedt lill-ġnus li kollox huwa tajjeb. Iva, kollox huwa tajjeb meta wieħed ifittex biss simgħuha ir-rieda ta' Ġesu. Huwa minħabba fekk li jiena imsejken fjur żgħir nobdi lil Ġesu billi nfittex li nagħti gost lil madre maħbuba tiegħi. Tridni nikteb, mela nikteb. Inti taf madre tiegħi li jiena dejjem xtaqt insir qaddisa, iżda ħasra
meta qabbilt li l-nifsi mal-qaddisin, dejjem kelli naraf li bejnietom u bejni hemm l-istess differenza li tgħaddi bejn muntanja li l-quċċata tagħha tintilef fi sħab u l-far karamel skura li titaħfeċ mir-riġlejn ta' kull min jgħaddi. Minflok ma tajt qalbi qed li l-nifsi. Alla ma jistax inissel xewqat li ma jistawx ikunu mitmuma għalhekk minkejja ċ-ċokon tiegħi jiena nixtieq u nista' nixxennaq għal-qdusija li nikber aktar ma jistax ikun. Mela, jeħtieġ li nistabar bija nnifsi hekk kif jien bin-nuqqasijiet kollha tiegħi. Dana kollu irrid insib mezz, isimgħu di importanti, irrid insib mezz biex nitla' s-sema minn trejqa dritta sewwa, qasira ħafna, modija ġdida għal kollox. Aħna ninsabu f'seklu ta' kull invenzjoni, qalet, lanqas ħaq li noqogħdu nbagħtu aktar biex nitilgħu it-taraġġ għax fid-djar tal-onja hemm lift li jħodlu postu bġej tal-kulħadd. Jiena kieku irrid ukoll insib lift biex jerfani sa Ġesu. Niftakru l-qaddisa qiegħda tikteb dan il-kliem f'Ġunju tal-1897. Il-metafora tal-lift tiġbor fiha il-fiduċja sħiħa tal-qaddisa f'Ġesu. Tixtieq issib lift. Li jerfani sa Ġesu qalet. Għax jien ċkejkna wies biex nitla it-taraċibes tal-perfezzjoni, għalhekk fittixt fil-kodba mqazza xi sinjal ta' dan il-lift. Dak li kont qiegħda nixtieq li nsib. U qrajt dan il-kliem. Ħireġ minn fom il-erfeter. Isimgħu. Jekk xi ħadd huwa ċkejken ħafna, ħajjiġi għandi. Bekk wasalt, indbaħt, li sib dak li kont qiegħda nfittex, imma billi rrid inkun naf, o Alla tiegħi, dak li inti kont se tagħmel li ċkejken ħafna li jkun wieġeb għas-sejħa tiegħek, is-suktajt it-tfittxija tiegħi wara. Dan huwa dak li sibt. Bħalma iżżiel bina, hekk jiena nfarraġ lilkom, nerfakom f'ħoġri u nżijal bikom fuq l-irkubtejn. Xi ġmiel. Niftakru l-qaddisa qiegħda tikteb dan, dejjem fiduċja kbira fil-mulej. Qatt ma kien hemm kliem aktar ħelu u aktar melodjuż li ġi biex iferraħ lir-ruħi. Il-lift li għandu jarfani sas-sema huma dirajko Ġesu. Ara, sabet lift, dirajn Ġesu. Ejjew nagħmluh il-lift tagħna dawn id-dirajn ta' Ġesu. U għal dan ma jeħtieġlix nikber iżda bil-maqlub. Jeħtieġ li nibqa' ċkejkna u li niċkien dejjem aktar u aktar. O Alla tiegħi, int mort aktar il-hemm minn dak li kont qiegħda nistenna jien, hekk li rrid nannilek tjubitek. Sa minn żożiti inti għallimtni u jien sa issa għadni nxandar il-emejjel tiegħek. Imqar meta nixjieħ u jibjaċċari la tinsinix o Alla. Ma parti minn salm dan. Liema sejra tkun għalija din l-età anzjana, jidilli li tista' tkun propju issa għax 2000 sena quddiem għajnejn il-mulej mhumiex aktar minn 20 sena. Jew minn jum wieħed. La temminx madri maħbuba li bintek tixtieq tħallik, la temminx li tgħodda bi grazzja akbar li tmut f'sebħ il-jum milli finżul ix-xemx. Dak li iżżomm fil-ġieħ u dak li tixtieq huwa biss li tagħti gost lil Ġesu. Li tagħti gost lil Ġesu.
issa li ju jider li qiegħed joqrob leja sabiex jiġbida lejn il-amara tal-glorja tiegħu. Bintek titenna bosta. Min żmien ilu jifemet li Alla ma jeħtieġ lil ħadd wis inqas lila minn fost l-oħrajn biex jagħmel il-ġid fuq l-art, madre tiegħi. Aħfilli jekk qiegħda nsewwidlek qalbek, jien kieku rrid inferħek, imma taħseb int li jekk it-talb tiegħek ma jkunx mismuħ fuq l-art, jekk Ġesu għal xi jiem jifret il-bint minn omma, dak it-talb ma jkunx mismuħ fis-sema, ix-xewqa tiegħek naf hija li ma' ġembek naqdi sal-aħħar missjoni ħelwa ħafna u ħafifa tas-sew. Din il-missjoni kienet l-uffiċċju ta' sottomajestra. Et qabbada din. Sottomajestra ta' novizzi tieħu ħsieb, jiġifieri l-sisters li jkunu għadhom kif daħlu. Għax Madre Gonzaga meta laħqet Madre Perjura, kienet żammet ukoll it-titlu ta' majestra man novizzi. Imma lil Terezina xtaqitha li tkun sottomajestra, ġifieri li tkun warajha. Din il-missjoni ma nkunx nista' ntemma mill-għolja ta' smewwiet, bħalma Ġesu darba qal lil San Pietru, intet lil bintek ira l-ħrif tiegħi u jien bqajt mistaġba u għedlek li kont żgħira wisq. Ġifieri meta talbita din qaltilha jiena żgħira wisq, tlabtek bil-ħniena li tmexxihom fil-merat inti nnifsek lil ħrif tiegħek lil dawn in-novizzi u li lili tassisni int ukoll u bi grazzja tmexxini fil-merat magħhom. U int madre maħbuba u ġibt xi ftit għax-xewqa ġusta tiegħi billi bdejt tieħu ħsieb tal-ħrif żgħar u tan-naċ. Il-ħrif żgħar huma n-novizzi waqt li n-naċ huma s-sorijiet professi. Hija ħaġa ekku li s-superjura kienet tieħu ħsieb lis-sorijiet u l-dawn novizzi, però ridet li Terezina tgħinha. Imma li ordnajt li neħodhom ta' sekwiet biex jiraw għaddell, kif ukoll biex norjhom lil dawn in-novizzi l-aħjar ħxejjex li jagħtu kull qawwa u nwissihom dwar il-fjuri ilexxu li m'għandhomx imissu ħlief biex jafġuhom taħt riġlejhom. Int Madre Għażiża, ma bżajx li noħroġlok mit-triq lil-ħrief żgħar tiegħek. In-nuqqas ta' esperjenza u ż-żożija tiegħi ma beżżawk xejn. Forsi jint ftakart li ta' sekwiet il-mulej joġbu jagħti l-erf li xkejknin u li jum minnu f'telfa ta' fer u berek lil missieru għax ħeba ħwejjeġ mistura tiegħu lill-laqli u rihom lill-aktar xkejknin. Madre tiegħi, intaf li huma tassew rari dawk l-erwieq li ma jqisux is-seta divina skont il-ħsibijiet dojoq tagħhom. Ħafna jaqblu li kullum kien fuq l-art jingħataw xi eċċezzjonijiet, imma Alla biss ma għandux il-jett li jagħmel xi eċċezzjoni. Min żmien ilu naf tajjeb dan il-mod kif titkejjel l-esperjenza skont is-snin huwa imħarreġ fost il-bnedmin, għax f'żożitu s-Sultan David kien għandna lil mulej jinżagħżugħ u mżebla u fl-istess san dana kollu ma beżax jgħid aktar mixjuħ sirt bil-għaqal għax fittix tir-rida tiegħek mhux biħa riġlejja l-kelma tiegħek. Qallu, jiena mħejji li nagħmel il-kmandamenti tiegħek u ma nitħawwad minn xejn. Madre, maħbuba, inti darba ma bżajċ tgħidli li Alla kien qiegħed idawwalli li ruħi u jagħtini saħansitra l-esperjenza ta' snin. U madre tiegħi, jien issa xkejkna wisq biex ikolli xi fruwa, jien xkejkna wisq biex insawwar sentenzi sbieħ ħalli nġelek temmen li għandi ħafna umiltà. Aktar nażel li bis-sempliċità kollha naqbel li dak li jista' kollox għamel ħwejjeġ kbar fir-ruħ ta' dik li hija bint l-om divina tiegħu u l-akbar ħaġa
hija li urija iċ-ċokon tagħha, in-nuqqas ta' ħila tagħha. Madri Aziza, inti taf tajjeb kif il-mulej oġbu jgħaddi lir-ruħi minn ħafna xorta ta' tiġrib, sofrejt bosta minn kemm mili fuq dil-art. Iżda jekk fit fuliti sofrejt bidwejja, illum m'għadniex insofri b'dan il-mod, imma filena u l-paċi ta' bilħaq, simgħuha din, imma is-sofri filena u l-paċi ta' bilħaq. Li nifraħ meta nbati, din qed tisimgħuha x'inhi tifraħ meta tbati. Ejja eżis semmija. Nieħdu ftit eżempji minn din il-qaddiża. Nifqu illum. Nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true.